15 ta' Novembru San Albertu l-Kbir, isqof u duttur tal-Knisja, għex bejn l-1206 u l-1280. San Albertu twieled f'Laungern, f'xatt id-Dannubju l-Ġermanja. Kien liben il-kbir ta' familja sinjura ħafna, nobli u aristokratika. Kien qed jistudja fl-Università ta' Padova meta ħass li kellu jsir saċerdot u kontra x-xewqa tal-familja tiegħu daħal mad-Dunikani fl-1223. In-novizzjat tiegħu għamlu f'Kolanġ il-Ġermanja. 5 snin wara beda jgħallem fil-kumleġġ tad-Duminikani. Fl-1245 ħa id-dottorat fit-teoloġija mill-Università ta' Pariġi. Kien l-ewwel Duminikan li kiseb grad ekkoli, minnu fih beda jgħallem it-teoloġija fl-istess università. Hawn kellu lil San Tumas ta' Aquino bħala student tiegħu. Fl-1428 ġie maħtur reġġent tal-istudji f'Kolanġ fejn iż-żgħażagħ Duminikani kienu qed jiġu mħarġin biex isiru predikaturi tajbin kif kienet titlob l-ordni tagħhom. San Albertu kien imżejjem b'intelliġenza straordinarja. Kien awtorità fil-fiżika, ġeometrija, bioloġija, ġeografija, astronomija u oħrajn flimkien ma' xjenzi teoloġiċi. Dawk li kienu jafuh kienu jiskantaw kif moħħ ta' bniedem wieħed seta' jkollu dak l-erf kollu u fl-istess ħin ikun bniedem sempliċi, fidi kbira, umli u qaddis li kien qatta ħafna ħin quddiem l-Ewkaristija. Minħabba il-ġenju u l-erf fenomenali tiegħu huwa magħruf bħala Duttur Universali. Fl-1254 ġie elett provinċjal mill-Ordni fil-Ġermanja, iżda wara sentej irriżenja. Fl-1260 il-Papa Urbanu IV ħatru isqof ta' Regensberg il-Ġermanja, wara sentej irriżenja. Xtaq jiddedika ruħu għat-tagħlim. Fl-1278 waqt li kien qed jagħti lecture f'daqqa waħda il-memorja ħallietu għal kollox u ma ġietu qatt lura sakemm miet sentej wara f'Kolanġ fil-15 ta' Novembru tas-sena 1280 meta kellu 75 sena. Miet fil-paċi, ħelu bil-qiegħda fuq is-siġġu tiegħu bla mart imdawwar minn ħutu id-Duminikani. Ġie ddikjarat qaddis u ipproklamat Duttur tal-Knisja mill-Papa Piju XI fis-sena 1931. Dan li ġej u xjajt San Bernard dwar l-erf minn prietka fuq l-anja tal-anijiet. Hemm xi wħud li jixtiequ l-erf biex jitkabru. Diki għaru każa, oħrajn biex isiru magħrufa, diki vanità u għajb, oħrajn biex jakkwistaw il-flus u l-favuri, dan hu skreditu. Iżda oħrajn jixtiequ l-erf biex ikunu jistgħu jgħinu lill-oħrajn u dik hija karità. Oħrajn biex itejbu lilhom infushom, dik hija prudenza. Minn dawn it-tipi kollha, it-tnejn tal-aħħar biss jużaw l-erf tajjeb u kif għandu jkun. Bla dubju li San Albertu l-Kbir kien tal-aħħar żewġ tipi u kien għalhekk li laħaq il-qdusija li kull bniedem hu msejjaħ għaliha. Tassew li ma tridx tkun xi studjuż kbir biex tiddaħħal fil-ġenna mal-ħenin, imma hu importanti li dawk li jaslu għal xi pożizzjoni għolja f'għajnej l-bnedmin jibqgħu umli u jarfu li dak li għandhom ingħatalhom mingħand Alla biex jużawh għal ġid tal-oħrajn u mhux biex jitqazzu huma biss. Hawn ukoll min jispeċjalizza fis-sena tiegħu ukoll u hawn min jipprova jasal għal perfezzjoni tal-mod kif jidher minn barra. Hawn min hu fissat kif se jagħmel iżjed u iżjed flus, minn moħħu kif se jisfrutta u jiddomina fuq l-oħrajn. U għandu ħabta kif jintimida lil dawk li jiġu f'kuntatt miegħu. Hawn min jirsisti biex ikabbar fama tajba lih innifsu u jsir popolari. Imma x'jiswa dan kollu jekk imbagħad ma tkunx hekk ħajja
li bija ikun jixraqlek tiddaħħal fil-era tal-ħajja eterna, id-destin vera ta' kull bniedem. Għax x'iswielek li int avukat jekk wara mewtek ma tistax tiddefendi l-kawża tiegħek? X'iswielek li inti arluġġar jekk wara mewtek ma tkunx tista' tmexxi l quddiem jew lura imqar għal sekonda waħda l-arloġġ tal-eternità? X'iswielek li tkun bennej tajjeb jekk wara mewtek ma tkunx kapaċi tneħħi minn fuqek dawk l-erba' xorok li jkunu qed jattuk? X'iswielek li inti tkun persuntek sabiħa jekk wara mewtek issir tant ikraħ jew kera li jfittxu jaħbuk fit-trab? X'iswielek li inti għandek flus kemm trid jekk wara mewtek ma tkunx tista' issarrafhom fil-bank tal-ġenna? X'iswielek li inti tikkmanda u tbeżza lil kulħadd jekk wara mewtek ma tkunx kapaċi tikkmanda lid-dud li jkun għaddej minn fuqek? X'iswielek li fid-dinja tgawdi fama tajba jekk wara mewtek issib li għandek fama ħażina quddiem minn ħalqek? Mela, fil-ħajja kull ma għandek tagħmel huwa tgħix ħajja tajba u l-bqija ħallih fidej li m'għallem. Il-ħlas tat-tajjeb li tkunu għamilna nieħduh b'garanzija u mhux mingħand il-bniedem illi filli ċabċablek u filli ċabċapilek imma mingħand Alla li jara kollox anke dak li nagħmlu fil-moħħbi u għedna li ħallasna hu. U l-ħlas tiegħu ikun kbir daqskemm hu kbir hu. Inti temnu dan? Għalli ma ħajja qed taħdem għal dik li tgħaddi jew għal dik li tibqa' dejjem, dik li qed iħejjilek il-mulej fis-sema. U nispiċċa bistqarrija sabiħa ta' San George Preka. Sinjur Alla, min għarfek ma jafx jitkellem ħlif fuqek u min m'għandux delizzju ieħor fil-fljuri l-ħnina tiegħek li bija hija mimlija l-art m'għandux gost ieħor ħlief li jippridka kemm int ta' min iħobbok, ta' min jirringrazzjak, min għarfek jitpaxxa bik u bik jitaxxaq u barra minnek ma jarax ħlifru għaw duħan. Min tassew iħobbok mhuwiex kuntent li jħobbok waħdu u xejn ma jara prezzjuż ħlif il-volontà santissima tiegħek u fija jħoss il-ħajja u l-għena u l-glorja. Talba, o Alla, int għamilt lil San Albertu kbir billi ippermettejtlu jikkombina l-erf tal-bnedmin mal-fidi divina. Enna sabiex inżommu sħiħ mat-talim tiegħu hekk li nkunu nistgħu nimxu l quddiem fix-xjenzi u fl-istess ħin naslu għal għarfien aktar profond u imħabba dejjem akbar għalik li minnek ħadna kull ma hu tajjeb u sewwa. Nitolbuk dan bi Kristus Sidna. Amen.